Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Dakinhar filgħaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lut, bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu, dawk li taħfrulhom nobietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-Tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: Rajna lil mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqegħx sebi fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġenbu, jien ma nemmenx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qgħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u wara jdejja u resaq idejk u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda hemmen. U jieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi walla tiegħi? Qallu Ġesu: Emmin ta' xrajt, ħenin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li m'hawnniex imniżla f'dan il-ktieb, iżda dawn inkitbu sabiex intom temmu li Ġesu hu l-Messija, l-Ibn ta' Alla, u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu.